Ħafna jiftakru li tfajla Shaiz Bone bħala rebbieħa tal-reality show Aquila, mudella li f'dawn l-aħħar ġranet kellha esperjenza fil-Fashion Hall ta' Berlin fil-Ġermanja. Kienet esperjenza vera sabiħa, xi ħaġa li ovvjament diġà kont mort imma peress li kont erbaħta kilesa kienet xi ħaġa iktar speċjali. Ħdimt ma' designers ġodda, esperjenza l-istess imma fl-istess ħin differenti. Iżda meta qamet biex tipprepara l din il-ġurnata speċjali, Shaiz innotat xi ħaġa differenti f'għajnejha. Dakinhar qomt bajnejja minn fuqha, minn dak il-ħin jisni bdejt naqa' qalbi għax fimni ħanimxi u ħajkolli għajnejja minn fuqha mhux xi ħaġa daqshekk sabiħa. Imma kif wasalt hemm provajt inkellem biex nara forsi nista' nagħmel xi ħaġa, provajt nagħmel tea bag u provajt nagħmel taf f'għajnejja fuq forsi tinżil li naqamma. Bil-mod niżlet ftit imma mbagħad anke l-makeup artists qaluli li ma jistgħux jagħmlu li l-makeup ħalli ma tittieħedx għal modelli oħra u peress li kienet ġejja ommi biex tarani għattila biex iġġib li l-makeup u għamlu li l-makeup bil-makeup tiegħi. Id-determinazzjoni tagħha li tagħmel dak li telet biex tagħmel fil-Ġermanja ma waqfitix li timxi fuq il-catwalk quddiem għexieren ta' kameras tat-televiżjoni, fotografi, personalitajiet u diżinjaturi rinomati mal-industrija tal-moda. Tallim biex ma naqtax qalbi għax alla volja jkollok ċertu affarijiet jippruvaw biex ma tagħmilhomx l-affarijiet imma jiena vera xtaqta l-ħaġa allura għamilt l-istajt biex nagħmilha. Għamlet il-kuraġġ u saħansitra wieħed mid-diżinjaturi tagħha Nuċċali Patch u ieħor libbisa l-libsa tat-tieġ u ħareġ magħha jala x-show. Id-determinazzjoni ta' din it-tfajla ta' 15-il sena deret mill-bidu tal-esperjenza tagħha fil-programm Aquila, dan meta anke ma marritx tajjeb fl-ewwel audition jitalbet ċans ieħor għaddiet u spiċċat rebħet dan ir-reality show. Minn dakinhar ġibdet l-għajnejn ta' personalitajiet fl-industrija tal-moda mhux biss f'Malta, iżda wkoll fil-Ġermanja fejn l-Aġenzija tal-Modelli Brit Model Agentur kitbita fuq il-kodba tagħha u kellha anke photoshoot minn fotografu rinomat tal-moda il-Ġermaniż Erik Kobus. Pjanata biex nori lin-nies li speċi jiġri xorta tista' tagħmel il-ħaġa li trid. Dan kollu kien mertu ta' Aquila li ta' din l-opportunità li din it-tfajla li tibda triq tagħha fl-immodellar fix-xena internazzjonali fejn kienet ukoll akkumpanjata minn omma.